Min jaf x'tallimtu tgħidu l-ewwel? X'għallmukom il-ġenituri tagħkom tgħidu l-ewwel meta kontu żgħar? X'tallimna ngħidu l-ewwel? Hawn xi ħadd minnkom jaf jgħidli x'tallem jgħid l-ewwel? X'tallim tgħid l-ewwel? Isem oħtok talmet l-ewwel, isem oħta. Hawn xi ħadd ieħor li jista' jgħidli jaf jgħidli x'tallem l-ewwel? Mama. Talmet l-ewwel mama. Xi ħadd ieħor? Inti x'tallimt l-ewwel? Papa. Intom tafu il-Lot x'kienu jitgħallmu l-ewwel it-tfal iż-żgħar, tafu x'kienu jitgħallmu l-ewwel il-Lot. L-ewwel li kienu jitgħallmu l-Lot kienet propju l-ewwel biċċa tal-Vanġelu tal-lum. Xema Iżrael Adonai Eloheinu Adonai Ehad. Xema Iżrael Adonai Eloheinu Adonai Ehad. Din hija l-ewwel kelma li l-ġenituri Lot kienu jgħallmu lil uliedhom li tfisser isma' Xema Iżrael Adonai il-mulej Alla tiegħek, il-mulej wieħed hu. Din hija l-ewwel sentenza li l-ġenituri Lot kienu obbligati u għadhom sal-ġurnata tal-lum jgħallmu lil uliedhom. U din is-sentenza bil-bqija tal-Vanġelu ħobb lil mulej Alla tiegħek, qalbek kollha, bruħek kollha, b'saħħtek kollha u bil-qawwa tiegħek kollha, din is-sentenza l-Lot sal-ġurnata tal-lum jgħiduha darbtejn kuljum, filgħodu u filgħaxija. Imma mhux biss. Il-Lot, forsi hawn minnkom min jaf min hu mitħla tal-kultura ludija, il-Lot joqogħdu attenti illi qabel ma jmutu l-aħħar kelma li jgħidu tkun dejn. Xema Iżrael Adonai Eloheinu Adonai Ehad. Dejn is-sentenza tgeżwer il-ħajja kollha tal-Lot. Allura tgħiduli intom kejf kittieb għaref tal-liġi jekk din kienet daqshekk importanti il-ħajja tal-bniedem tibda bija, tkompli bija darbtejn kuljum u tispiċċa bija qabel il-mewt. Kejf kittieb tal-liġi jistaqsi lil Ġesu li ma hu l-ikbar u l-ewwel kmandament. Jekk din kienet daqshekk ċentrali fil-ħajja tal-Lot. Tafu għaliex? Għax ma' żmien tant drawa dejn li għalkemm kienu jgħiduha fil-bidu tal-ħajja, matul il-ħajja u fl-aħħar tal-ħajja, però ma baqgħetx l-iktar ħaġa importanti. Tafu x'sar l-iktar importanti? Ir-regoli. Ir-regoli. Mhux li tħobb, mhux li tħoss li mħabba tal-Alla baqa' importanti, imma li żomm mar-regoli li tkun kemm jista' jkun perfezzjonist u żomm ir-regoli kollha. B'mod speċjali kellhom regola waħda li l-Lot kienu jagħtu każ ħafna tagħha. Tafu li ma kienet ir-regola tas-Sibt, ix-Xabat. Għaliex? Is-Sibt la kienu jistgħu jimxu iktar minn mejl, la kienu jistgħu jagħmlu lanqas l-affarijiet tagħhom, lanqas inatfu, lanqas isajru is-Sibt. U dawk li huma Lot osservanti għadhom josservaw is-Sibt b'dan il-mod sal-ġurnata tal-lum. Għalihom is-Sibt kien l-iktar regola, l-iktar liġi importanti għax huma jgħidu li din ir-regola tas-Sibt, il-mistrieħ tas-Sibt, saħansitra osservaha Alla nnifsu. Alla nnifsu wara li ħalaq id-dinja, ħalaq l-univers, jgħidilna l-ktieb tal-Ġenesi fis-seba' jum strieħ. U allura l-iktar regola, l-iktar liġi importanti għall-Lot saret il-liġi tas-Sibt. Imma mbagħad xi ġralhom saru skjavi ta' din il-liġi tant li Ġesu jikkumbattija iktar minn darba fil-Vanġelu jgħidilhom is-Sibt huwa l-bniedem u mhux il-bniedem għas-Sibt. Il-bniedem hu ikbar mis-Sibt. L-iktar importanti l-bniedem mhux ir-regoli, mhux il-liġijiet, l-iktar importanti hija l-imħabba. L-imħabba, mhux dak li għandu jagħmel il-bniedem, imma l-imħabba. U allura fil-Vanġelu tal-lum Ġesu jaqbad din is-sentenza hekk importanti
isma' Iżrael il-mulej wieħed, isma' Iżrael il-mulej Alla tiegħek il-mulej wieħed, u Ġesu jipprova jerġa' jpoġġiha fiċ-ċentru tal-ħajja tan-nies ta' żmienu u fiċ-ċentru tal-ħajja tagħna. Għaliex? X'kienu jifhmu l-Lowt meta jgħidu isma' Iżrael il-mulej Alla tiegħek il-mulej wieħed? X'kienu jifhmu b'din l-ewwel biċċa? Il-Lowt kienu jifhmu l-ewwel qabel kollox illi Alla lilhom għażilhom bħala poplu, illi Alla lilhom iħobbhom bimħabba speċjali, bimħabba illi bija ma jħobbx lill-popli oħra, illi huma kienu l-mimmi ta' għajnejn Alla. U Ġesu allura meta jerġa' jpoġġi din is-sentenza fiċ-ċentru tat-tagħlim tiegħu, dan hu l-ewwel l-uniku kmandament qiegħed jgħidilna li l-ewwel kmandament tagħna huwa li nisimgħu. X'nisimgħu? Kemm Alla jħobbna. L-ewwel obbligu tagħna, l-ewwel dmir tagħna mhux li nagħmlu aħna xi ħaġa għalih, mhux li nħobbuh aħna lura, le. U din importanti, għax aħna ħafna drabi nitilqu bil-maqlub. X'aħna obbligati nagħmlu aħna għal Alla. U ninsew l-ewwel parti, l-ewwel biċċa li l-iktar importanti. Aħna maħbubejn minn Alla. Aħna maħluqejn, aħna qegħdin hawn, aħna neżistu, aħna nistgħu ngħixu, nistgħu ngawdu, nistgħu nbagħtu għax irċivejna rigal kbir, dan ir-rigal tal-eżistenza, ir-rigal tat-tnissejl, tat-twelid tagħna, ir-rigal tal-ħajja tagħna. U allura l-ewwel qabel kollox isma' Iżrael, il-mulej u Alla, il-mulej wieħed tfisser induna jien nindunaw li lilna Alla jħobbna bimħabba kbira. Li aħna importanti għalih, tant importanti għalih, illi bat li l-istess ibnu biex imut għalija, imut għalik, imut għalina l-koll. Imbagħad allura, jekk aħna nifhmu narfu din l-imħabba li Alla għandu għalina, allura aħna mbagħad induru lura lejh u nippruvaw nħobbuh fuq kollox, b'qalbna kollha, b'ruħna kollha, bil-moħħ tagħna kollu u bil-qawwa tagħna kollha, bil-persuna sħiħa kollha kemm tagħna. Għaliex? Għax kull ma aħna u kull ma għandna ġej minnu. Dan hu l-kmandament li qed jippridka Ġesu, però jkompli. U nħobbu lil xulxejn, inħobbu l-proxmu tagħna bħalna nfusna. Għalfejn dan kollu? Għalfejn dan l-obbligu, dan il-pejs? Għalfejn din ir-regola oħra li Ġesu qiegħed jagħtina? Għal raġuni waħda sempliċi, biex aħna nkunu sew, biex aħna nkunu kuntenti. Ara taħsbu li Alla għandu bżonn l-imħabba tagħna? Ara taħsbu li Alla hu xi narċisista, xi wieħed self-centered ħafna u jrid li kulħadd ikun imdawwar miegħu u jobdih u jaqdih il-ħin kollu? Anzi, bil-maqlub, Alla tagħna u moti kollu kemm huwa lina. Alla tagħna jagħtina dak kollu li għandna bżonn. U allura Alla tagħna jara fil-li biex aħna nkunu sew, biex aħna nkunu kuntenti, rridu narfu li aħna maħbubejn. Il-problema l-kbira tal-bniedem li ma hi li aħna ma nħossunix maħbubejn. Iqfu żewġ sekondi u waħsbu ftit fuq l-inkwiet li għandkom bħalissa. Naħseb li kulħadd għandu xi ħaġa tal-inkwiet bħalissa, jew xi ħadd li m'għandux jolli idu. Naħseb li kulħadd ikun inkwetat b'xi ħaġa bħalissa. Kulħadd. Aħna għandna żewġ tipi ta' inkwiet. Inkwiet marbut mas-saħħa u inkwiet marbut mal-imħabba. Ħafna drabi l-inkwiet marbut mal-imħabba. U ħafna drabi jekk l-inkwiet marbut mas-saħħa ikun nieqes ukoll mill-imħabba, ikollna problemi tal-imħabba. Mela jien għandi problema ta' saħħa u ma nħossniex maħbub, il-problema ta' saħħa tiegħi tirdoppja u titripla. Irriflettu ftit. Li dak li hu ċentrali fil-ħajja tagħna u kollu marbut mal-imħabba. Meta x'jiġi l-ewwel f'moħħna? Kemm ħabbewna jew kemm ma ħabbewniex. Meta wieħed jiġi biex imowt biex tiegħu, skużawni, aħfruli, inħobbkom. In-nies ta' madwaru x'ippruvaw jgħidulu? Ikellmu jekk moħħ fuq l-imħabba, ikellmuha fuq l-imħabba, għax l-imħabba jiċ-ċentru tal-eżistenza. Wieħed u kull waħda minnha. Il-parroċċa hija laboratorju, hija fabbrika
hija post fejn nitalmu nħobbu. Nitalmu nħobbu għax nisimgħu l-kelma ta' Ġesu bħal tal-lowm li tallimna li jgħidilna li aħna maħbubin minn Alla. U li aħna maħbubin aħna msejħin biex inħobbu lil xulxejn. Imma mhux biss nisimgħu din il-kelma, imma wkoll nagħmlu esperjenza tal-imħabba. Meta Ġesu minn hawn ftit ieħor se jgħidilna ħo kol dan ġismi. U s-saċerdot fismu jgħidlek il-ġisem ta' Kristu. X'inhi jagħmel Ġesu? Qiegħed iwettaq dak li qed jgħid. Għadna qegħdin ngħidu li Ġesu iħobbna li Alla jħobbna fl-Ewkaristija dan kollu jwettqu. Ho kol dan ġismi moti għalik. Il-parroċċa x'inhi? Magħmula mill-volontarjat. Il-volontarjat x'inhu? Illi wieħed jipprova jaqdi u jħobb lil ieħor, mod speċjali lil dawk li huma l-iktar batuti, lil dawk li huma fit-trufijiet. Allura veru li hemm bżonn tal-parroċċa, hemm bżonn tal-komunità parrokjali li tisma' il-kelma li tgħidilna li Alla jħobbna, li tagħmel esperjenza tal-imħabba tal-Alla fl-Ewkaristija fil-liturġija u li jimbagħad din l-imħabba tipprova tgħixha meta s-saċerdot jgħid morru fil-paċi ta' Kristu. Mhux qiegħed itellaq il kulħadd il-barra, imma qiegħed sempliċement jagħti mandat, jagħti missjoni lil kull wieħed u lil kull waħda li jieħdu sehem fil-quddiesa biex issa l-imħabba li rċivejna immorru ngħixuha fil-familji tagħna, ngħixuha fuq ix-xogħol, ngħixuha mal-ħbieb. U allura l-iskop taż-żjar tal-vista pastorali hu wieħed uniku biex il-koll kemm aħna inkomplu niskopru flimkien dak li hu l-iktar essenzjali mhux għall-fidi, mhux għall-fidi għal ħajjitna, għal ħajja tagħna. Il-bniedem li għandu l-imħabba u bniedem li għandu l-paċi f'qalbu. Il-bniedem li m'għandux paċi f'qalbu ħafna drabi għax m'għandux imħabba. La imħabba li qed jirċievi minn x'imkien u lanqas imħabba li qed jagħti lil xi ħadd jew lil xi wħud. Ejjew nitolbu lill-patrun tagħkom, lill-patrun San George li kien jaf x'inhi l-imħabba, li fehem kemm Alla jħobbu. Imma mhux biss li kien lest li jagħti ħajtu biex ħadd ieħor jgħix, li kien lest li jagħti ħajtu biex oħrajn jemmnu fil-persuna ta' Ġesu. Ejjew nitolbuh biex iqawwina f'din il-mixja li aħna qegħdin fiha li tkabbarna timmaturana fl-imħabba.